Għal-Konvenzjoni Nazzjonali ta' nhar is-Sibt u l-Ħadd li ġej ġew mistiedna numru ta' kelliema barranin li ġej Malta apposta għal dan l-avveniment importanti. Ikkonferma dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista nnifsu Elix Borg meta f'dawn il-jiem żar in-newsroom tal-Malta Today propju qabel il-konvenzjoni li se titlaqqa fit-tmiem din il-ġimgħa. It-tema ewlenija tal-Konvenzjoni Nazzjonali se tkun Malta il quddiem. Il-programm jiftaħ is-Sibt b'6 workshops wieħed minnhom f'Għawdex. Qabel dawn is-sessjonijiet importanti dawk preżenti se jkunu indirizzati mill-President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Markentni Sammut u miċ-ċer ta' din il-konvenzjoni George Vital Zammit. Dan il-programm tas-Sibt jiftaħ fid-9 ta' filgħodu u dawk preżenti se jiġu indirizzati mill-Kap tal-Partit Nazzjonalista. Imbagħad l-għada il-Ħadd ir-reġistrazzjoni tkun fit-8 ta' filgħodu u s-sitt rapporters se jippreżentaw il-konklużjonijiet ta' temi importanti li ġew diskussi. Wara se ssir diskussjoni bis-sem ta' panel ta' esperti, imbagħad isegwu żewġ kelliema li ġejjin apposta minn barra biex jindirizzaw il-Konvenzjoni Nazzjonali li se tagħlaq għal ħabta ta' nofsinhar permezz tad-diskors mill-Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg. Din il-konvenzjoni qed titqies bħala appuntament maġġuri għall Partit Nazzjonalista li għaddej bil-ħidma importanti sabiex jitfassal il-programm elettorali għall-elezzjoni ġenerali li jmiss. U d-diskussjoni li se ssir fil-Konvenzjoni Nazzjonali se tkompli tixpruna l-proċess biex jissawru l-ideat u l-proposti li jkunu ġejjin minn nies għan nies.